Jumejn biss wara li tħabbar il-budget l-erba' filgħaxija ngħata bidu għat-tielet edizzjoni tal-laqgħat gvern li jisma'. L-ewwel laqgħa kienet indirizzata mill-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona kif ukoll mis-Segretarju Parlamentari għall-Kompetittività u t-Tkabbir Ekonomiku Jose Herrera. Il-Ministru Chris Cardona fisser kif din is-sena u 8 xhur il-Gvern ħadem biex jassigura li f'pajjiżna tinħoloq klima ekonomika li fiha investitur iħossu komdu jinvesti. Huwa stqarr li l-priorità tal-Gvern kienet dik li jitnissel l-ottimiżmu. Stqarr li fit-18-il xahar kienu approvati 60 proġett b'investiment dirett barrani. Dan ifisser 5 darbiet u nofs aktar minn kemm kienu approvati taħt amministrazzjoni preċedenti. Barra minn hekk qal li fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena kienu approvati mill-Malta Enterprise 71 proġett minn investituri lokali. F'sena u nofs ingħataw aktar minn 88 miljun euro f'assistenza lin-negozji. Chris Cardona qal li dan kollu jfisser aktar opportunitajiet ta' xogħol e kif bħalissa f'Malta hawn l-ogħla rata ta' nies jaħdmu fl-istorja ta' pajjiżna. Fuq kollox sostna l-Ministru Cardona dan l-ottimiżmu ġi wara sensiela sħiħa ta' aġenziji ta' kreditu li ċertifikaw b'mod pożittiv ħafna l-ekonomija ta' Malta. Iżda wkoll minn gvern li jisma' u jwettaq kif għamel fil-każ tan-negozji li jekk qed jilmentaw minn kompetizzjoni inġusta, il-gvern ma baqax passiv iżda ħa azzjoni biex ikun hemm level playing field. Intant is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera tkellem dwar diversi miżuri li tħabru fil-budget għas-sena 2015. Fost dawn il-proposta tal-gvern li mis-6 ta' filgħodu sas-6 ta' filgħaxija il-cruise liners se jkunu jistgħu jiftħu l-gażinò tagħhom biex tiżdied iċ-ċifra tal-cruise liners li jqattgħu lejl f'pajjiżna. Sabiex tissaħħa aktar l-industrija tal-gaming mistennija tinħoloq Akkademja tal-gaming kif ukoll titwaqqaf il-Fondazzjoni Gaming Malta u dik tar-Responsible Gaming. Is-Segretarju Parlamentari Herrera tkellem ukoll dwar l-istudju tal-fiber optic cable li mistenni jitlesta fi 8 xhur dan biex bekk tonqos id-dipendenza ta' Malta mas-qalija u bekk tisserva wkoll l-industrija tas-servizzi bħall-gaming u l-ICT. Żied jgħid ukoll li Malta kapaċi tiġġenera 750,000 euro kull sena mill-proġett ta' spazji satellitari.